B'investiment ta' 8 miljun euro l-istudenti tal-Year 7 u tal-Year 8 qed jingħataw l-edukazzjoni tagħhom fi skola medja ġdida f'Ħalkirkop. Skola li bdiet tilqa' fiha l-ewwel studenti fis-sena skolastika tal-2016 u llum il-ġurnata qed tilqa' fiha aktar minn 400 student. Skola deskritta bħala mill-isbaħ mill-istudenti u attrezzata bl-aħjar mod mill-għalliema. Skola li għandha miżuri favur l-ambjent e kif tiġġenera enerġija bil-pannelli fotovoltaiċi fil-waqt li hija imdawra wkoll b'numru ta' ġibjuni. Tawlu wkoll aktar minn 200 siġra madwar l-iskola. F'inaugurazzjoni ta' din l-iskola stajna ninnutaw l-apprezzament fajnej l-istudenti għal dan l-ambjent nadif li qed joffri l-aqwa spazju għat-tagħlim. Toġobni ħafna din l-iskola, isa lukanda li din l-iskola. Għandna air condition wara li jekk inħossu l-bart jissemluna heater, għandna ħafna klassijiet, tfal jidru vera ferħanin. Għalija qatt ma ngħid skola isbaħ minn din għalija. U mhux għax niġi fija jien, not fija jiena, ma vera sabiħa. Toġobni għax spazjuża, għakonna lockers u l-iskola l-oħra ma kenniex lockers. Jien kieku nista' ma nbiddel xejn għax l-iskola hija ħafna sabiħa u toġobni ħafna. Għalija niddiskrivija bħala t-tieni dar tiegħi. Fil-fatt kull klassi hija attrezzata b'interactive whiteboard li fi kliem l-għalliema jgħinhom jagħmlu il-lezzjoni aktar interessanti. F'kull klassi ġiet installata wkoll ajr kundizzjonata fil-waqt li l-estetika tal-iskola hija waħda moderna. Dan fil-waqt li tinsab ftit passi il-bogħod mill-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop biex it-tfal ikollhom ukoll l-aqwa ambjent fejn jipprattikaw l-isport. Waqt l-inaugurazzjoni l-istudenti nataw ukoll l-opportunità li flimkien mal-amministrazzjoni tal-iskola jiddiskutu flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo suġġetti li jmorru lilin mill-bini tal-iskola. Fost oħrajn l-istudenti tkellmu dwar ix-xewqa tagħhom li minflok l-uniformi jibdew jilbsu it-tracksuit. Bil-Ministru spjega li dwar dan għaddejja diskussjoni. Aħna se nkunu qegħdin nikkonsultaw mal-istudenti u mal-ġenituri u mal-edukaturi, ċert li se jkun hemm opinjonijiet differenti. Imbagħad narawx l-aħjar niddeċiedu, jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti li it-tfal iħossuhom komdi. B'din id-diskussjoni mhijiex l-unika waħda kif il-Ministru għall-Edukazzjoni spjega li qed tinħema politika dwar il-homework biex jinstab il-bilanċ adattat biex it-tfal ikollhom aktar ħin għall-familja u għal attivitajiet ekstrakurrikulari.